L-appelli kontinwi għall-lotti tad-demm qed jiġu mill-quwa e kif itmim il-ġimgħa li għadda 189 donatur żaru ċ-Ċentru Nazzjonali għat-Trasfużjoni tad-demm. Fi żjara li għamel il-Prim-Ministru Robert Tabela kien spjegat li pazjenti li fiqu kompletament mill-coronavirus u huma eliġibbli li jagħtu d-demm qed jiġu avviċinati għad-donazzjonijiet e kif potenzjalment jistgħu jkunu ta' għajnuna għal dawk infettati serjament bil-virus. Akkumpanjat mid-deputat Prim-Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, il-Prim-Ministru Robert Tabela tkellem għall-ħaddiema fil-Bank tad-demm, fejn madwar 70 impjegat jieħdu ħsieb 17,000 servizz ta' donazzjoni kull sena. In-numru ta' donazzjonijiet ta' demm meħtieġa kuljum huwa bejn 35 u 40 borża. Iżda dan mistenni jiżdied għal bejn 40 u 50 borża kuljum hekk kif l-isptar mistenni jmur lura normalità fil-ġimgħat li ġejjin. Intant il-Prim Ministru żar ukoll id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali fejn bħalissa hemm 7 timijiet li qed jaħdmu bla qiegħda biex jinfurzaw l-att dwar is-saħħa pubblika u diversi avviżi legali li ġew ippubblikati taħtu. Tul dawn il-ġimgħat saru aktar minn 26,000 spezzjoni fir rigward sal-miżuri tal-kwarantina, filwaqt li saru aktar minn 1,300 spezzjoni fil-ħwienet bl-imnut. Fi żjara oħra l-Prim Ministru ringrazzja l-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawċi u l-tim immexxi minnha għal ħidmithom. Aktar tard Dr. Rabela żar ukoll l-Isptar Karin Grech fejn ingħata rendikont tal-ħidma li saret fl-aħħar ġimgħat. Fost l-oħrajn iżdiedu 28 soda ġdida l-pazjenti bil-coronavirus li ma jkollhomx bżonn kura intensiva. Sar ukoll xogħol ta' rinnovar f'sala oħra li nbidlet mill-ġdid f'sezzjoni ta' kwarantina. Fit-tmiem iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru qal li jinsab grat ħafna x-xogħol tal-ħaddiema kollha fis-settur tas-saħħa u appella biex b'kuraġġ inkomplu nħarsu l-quddiem għal ġejjieni pożittiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.